Jum wara l-kap tal-Oppożizzjoni kien sfidat jirrepeti barra kelma b'kelma allegazzjonijiet malafamanti għarrieqa u irresponsabbli li għamel fil-Parlament dwar il-Ministru Konrad Mizzi żamm lura milli jindirizza konferenza tal-aħbarijiet minflok bat lil Beppe Fenech Adami. Mistoqsijiet? Għalfejn Simon Busuttil mhuwiex qiegħed jirrepeti dak li qal il-bieraħ fil-Parlament. Simon Busuttil il-bieraħ tkellem fil-Parlament, illum hawn jiena. Taqsik għalfejn illum mhuwiex qiegħed biex jirrepeti dak li qal fil-Parlament. Għax ma tiddeċidix int min jagħmel il-press conference tal-Partit Nazzjonalista, llum ġejt hawnhekk. Simon Busuttil jaf li bil-privileġġ parlamentari ma jistgħux isiru libelli kontrih jew jittieħdu passi legali. Dan ma jgħodx jekk il-kliem li qal fil-Parlament jirrepetih barra. Fost kliem li tenna hemm ħmieġ, ħabi ta' flus, ħasil ta' flus, borża flus. Illum stess, fit-Times of Malta, Simon Busuttil ikkundanna l-użu ta' dan il-privileġġ parlamentari. Iżda jidher li ju sab ruħu komdu jużah. Meta ġiet irreġistrata. Domanda tiegħi għalfejn Simon Busuttil mhux hawn ironikament fl-istess jum illi ħareġ jikkwota li m'għandux jintuża privileġġ parlamentari, għalfejn mhux jagħtaw illum. Mela, Simon Busuttil għamel l-statements qawwijin ħafna fil-Parlament li nkwetaw b'mod manifest lill-Prim Ministru ta' dan il-pajjiż, illum qawwijin għall-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Quddiem Kastilja. Mistoqsi minn diversi ġurnalisti għal darba, darbtejn, tlieta jekk hux lest jirrepeti kliem Simon Busuttil, Beppe Fenech Adami der jinġibet lura sakemm intervjena l-ġurnalist tat-Times of Malta Ivanka Milleri. Inti tirrepeti dak li qal Simon Busuttil. Tirrepeti li qal Simon fil-Parlament. Għaw xi mistoqsija? Għandek mistoqsija. Għandix qal Simon, tirrepeti. Dr. Fenech Adami. Wara li ta' kumment li Times of Malta, Beppe Fenech Adami rrid jitlaq. Tirrepetija? Tirrepetija? Fi stqarrija l-Partit Laburista qal li sa issa Simon Busuttil kien biss beżżieħ. Kien komdu jitkellem taħt privileġġ parlamentari fejn ħadd ma jista' jieħu passi kontrih. Iżda issa qed jibża jgħid l-istess kliem barra għax jaf li jkollu jerfa' ir-responsabilità u jaffaċċja l-konsegwenzi. L-isfida tal-Partit Laburista lejn il-Kap tal-Oppożizzjoni tibqa' miftuħa.